Semmur l-iskola. Issa, is-sajf spiċċa. M'għadniex immorru l-baħar. Għamlet ix-xita. U fuq il-qmies ilbisna l-flokk ukoll. Dalwaqt tiftaħ l-iskola. L-iskola jmorru ħafna tfal. Imorru lebsin pulit bil-basket f'idejhom. L-iżżar il-basket iżommulhom il-mama għax ikun tqil għalihom. Il-basket ikun mimli bil-kodba, bil-labsijiet u bil-kuluri u bil-lanċ ukoll. Jiena wkoll semmur l-iskola għax issa kbirt u rrid nitgħallem ħafna. Nitgħallem nikteb, nitgħallem naqra u nitgħallem impinġi. Semmur l-iskola u noqgħod attent fil-klassi. Ma mmurx l-iskola biex noqgħod nitkellem jew biex noqgħod nitħaq għax inkella ma nitgħallem xejn. U t-teacher ma tieħux gost bija. Hi wkoll tridni nitgħallem. Il-mamat lestili l-basket, tqegħdli l-pitazzi, il-labsijiet, ir-riga, il-kuluri u l-lanċ għax fl-iskola jkolli l-ġuħ. Noqgħod attent li ma nħammiġ kollox fil-basket biex jibqali nadif sal-aħħar tal-iskola meta jerġa' jibda s-sajf. Fil-klassi ikolli ħafna ħbieb tiegħi li jiġu biex jitgħallmu bħali. Min itellifni aħjar ma noqgħodx idejh. Min ikun goff noqgħod attent li ma jweġġanix. Irrid li jkolli ħbieb bravi u jien inkun ħabib tagħhom tassew. Ġesu, inti kont tmur skola? Kellek ħbieb? Kont tagħmel homework? Żgur li ma kontx tibki kull filgħodu meta l-mama tiegħek kienet tgħidlek li se tieħdok l-iskola? Jiena rrid inkun bil-għaqal bħalek fl-iskola.